is-sodda li għandna ġo boffa. Illum, jew minn għada jngħidu hekk, għandna available 40 sodda barra ma today. Ġo boffa sa tmiem il-ġimgħa daw 12 sodda ħajtilgħu għal 24 u mbagħad sa bħallum ġimgħa ħajtilgħu għal 65. Biex bekk b'kollox barra Mater Day sa ġimgħa d-dieħla ħajkollna 93 sodda, 93 beds. Ma daw qed isiru preparamenti ġo faċilità oħra biex sal-aħħar ta' din xahar ġifier sa 15 oħra ikollna 120 sodda oħra biex bekk barra Mater Day illum għandna 40 sodda, sa bħallum ġimgħa ikollna 93, sa bħallum 15 ikollna 213 sodda. 40 illum, 93 bħallum ġimgħa, 213 bħallum 15. Dana kollu qed nagħmluh mhux biss bħall-infrastruttura, imma daw sodod kollha qed inħarġu l-istaff neċessarju biex ikunu jistgħu jieħdu ħsieb il-pazjenti bil-coronavirus ġo dawn is-sodod barra Mater Day jekk tinqala l-ħtieġa. Nerġa' ngħid aħna qegħdin nitkellmu fuq sitwazzjoni fejn qegħdin naħsbu għall-għar, ġifieri qegħdin naraw il-riżorsi kollha li għandna nkunu qegħdin nużawhom mal-kapaċità kollha tagħna u allura dawn il-113 sodda available barra Mater Day. Ħanitkellmu issa fuq il-preparamenti li għaddejjin ġewwa dan l-isptar. Ġo dan l-isptar diġà għandna available u preparajna u nistgħu nibdew nużawha immedjatament jekk ikun hemm ħtieġa emerġenza oħra. Ġifieri dal-isptar issa għandna l-emerġenza normali li hija fil-East Wing tal-isptar, ġifieri naħa fejn tafu intkom li qiegħda l-emerġenza. Dik l-emerġenza ħatibqa' tintuża għal kif inhi għalissa imma jekk ikollna ħtieġa, jekk naraw illi ħajkun hemm ħafna aktar każijiet ta' COVID ġewwa Malt, ġewwa l-pajjiż, dik l-emerġenza tkun emerġenza dedikata kompletament għal pazjenti bil-coronavirus. Ġifieri il-West Wing, il-West A&D, il-casualty tan-naħa biex niftehmu tan-naħa tal-isptar tal-onkoloġija, dika eventwalment jekk ikollna ħtieġa tkun tista' tintuża biss għal pazjenti li huma COVID positive. Għal pazjenti l-oħrajn li mhumiex COVID imma xorta jkollhom bżonn is-servizzi tal-isptar x'il-mart ma jaqafx, preparajna emerġenza A&D Departiment tal-Emerġenza ġdid illi huwa fl-East Wing tal-isptar ġifieri naħa tal-Università u bekk jekk ikollna tixrid sostnut tal-COVID ġewwa Malta nkunu nistgħu nisseparaw pazjenti li deħlin l-isptar bil-COVID ġewwa emerġenza li hija fuq naħa, fuq tarf tal-isptar, ma' emerġenza li qiegħda fuq it-tarf ieħor għal dawk il-pazjenti li mhumiex biex bekk dejjem ma jkollniex għalfejn pazjenti jitħaltu ma' oħrajn u nevitaw allura t-tixrid anke tal-mikrobu ġedana l-isptar. Mela għandna diġà available u jekk ikollna bżonn nużawha lesta biex nużawha emerġenza oħra biex bekk Departiment ta' emerġenza oħra, casualty ġdida biex bekk l-isptar ħajkollu emerġenza casualty għal COVID patients u casualty department għal non-COVID patients. L-istess qegħdin nagħmlu bis-swali tal-operazzjonijiet. Preparajna żewġ swali tal-operazzjonijiet kompluti b'kollox għal pazjenti li jistgħu jkunu COVID positive. Ġifier dawk il-pazjenti li jkunu COVID positive imma jkollhom bżonn operazzjoni ta' emerġenza jista' jkun xi ħadd għandu l-mikrobu u fl-istess ħin taqbdu appendicite, per eżempju. Dak il-każ ma jfissirx li għax għandu COVID ma jiġix operat, imma laqqas ma jiġi operat ġo swali tal-operazzjoni fejn jsiru operazzjonijiet oħrajn biex bekk nevitaw illi jkun hemm it-tixrid tal-mikrobu u allura għandna żewġ swali tal-operazzjonijiet preparati għall-lest, jalla ma jkollniex għalfejn nużaw imma qegħdin hemmhekk għall-lest għal jista' jkun ikollna bżonn operaw pazjenti illi huma COVID positive. Qed nagħmlu preparamenti qawwin u diġà minna nkomplu nżidu l-riżorsi tagħna fil-laboratorji biex nkomplu ikollna t-testijiet, l-swabbing u t-testijiet f'waqthom. Diġà qed ikollna suċċess kbir. Malta hija waħda mill-iżjed pajjiżi fid-dinja illi per capita qiegħda tagħmel testijiet u allura rridu nkomplu nsostnu riżorsi u nżidu riżorsi inkluż billi ħriġna sejħa għal aktar lab scientists li jkunu jistgħu jkomplu jleħqu
mad-domanda li jista' jkun li tkun qiegħda tikber għat-testijiet ta' pazjenti suspettati bil-COVID-19. Ħanitkellmu naqra issa fuq sodot mhux barra ma' today, imma sodot ġodda ġewwa dal-isptar. Ġifieri l-isptar intkom tafu illi meta imbena b'ħafna spazji illi ma kinux kliniċi, pereżempju ġi l-kamra li qegħdin issa, din il-kamra sal-bieraħ tlula jew sal-bidu tal-ġimgħa kienet tintuża bħala lecture theatre u qabel ma dħaltu intkom rajtu ħafna suġġijiet, xi wħud minnhom qegħdin bil-qiegħda fuqhom intkom li kienu jintużaw biex jingħataw il-lectures fiha. Minflok din il-kamra issa din is-sala żvojtajniha u qegħdin taraw illi qegħdin nippreparawha biex ikollna numru ta' sodot illi jekk tinqala l-ħtieġa nkunu nistgħu nużawhom għal pazjenti illi kollhom bżonn il-kura fl-isptarijiet tagħna. Apparti daw lecture theatres hemm spazji oħrajn li ma kinux qed jintużaw għal skopijiet kliniċi bħalma kienet il-librerija tal-iskola medika u kmamar u swali oħrajn li daw qegħdin jiġu konvertiti fi swali bl-apparat kollu meħtieġ bis-sodot kif suppost għalli jista' jkun jiżdiedu ħafna n-numru ta' pazjenti li kollhom bżonn is-servizzi tagħna ġewwa Mater Dei. Illum aħna nitkellmu diġà għandna 136 sodda ġdida illi tista' tintuża immedjatament jekk ikollna l-ħtieġa tagħha u sal-aħħar ta' dax-xahar dan numru ikun tela għal 274. Jiġifieri ġo Mater Dei ġo daw l-ispazji illi qabel kienu jintużaw għall affarijiet mhux kliniċi, għall-librerija, lecture rooms u skopijiet oħrajn, dawn issa qegħdin nikkonvertuhom ġo swali illi ħajkunu jekk ikun hemm ħtieġa ana ġinejt nispera li dat preparamenti kollha qed nagħmluhom għal xejn, jalla jkun għal xejn, imma jekk ikun hemm ħtieġa aħna preparati biex bekk ġo l-isptar sodod ġodda ħajkollna 274. Jekk tot is-sodod ġodda barra illi għandna barra l-isptar ma' sodod ġodda illi għandna ġodda l-isptar jfisser illi għandna 487 kważi 500 sodda ġdida illi nkunu nistgħu nużaw jekk tinqala l-ħtieġa. Naturalment is-sodot waħedhom ma jistgħux jikkuraw jew jieħdu ħsieb il-pazjenti, imma ċ-challenge kbira hija l-istaff. Diġà ħadna ħsieb illi dawk il-200 u fuqhom sodot illi għandna barra mill-isptar għandna l-istaff għalihom. Qegħdin naħdmu fil-qrib mal-MUMN, mal-MAM, mal-General Workers Union u mal-UHM u rrid nirringrazzja bil-qalb il-dirigenti ta' dawn l-unions kollha għax qegħdin naħdmu viċin ħafna magħhom biex nkunu nistgħu nkomplu nżidu u nsibu iżjed staff u nsibu iżjed riżorsi umani ovvjament dejjem mill-pool li għandna available għalina biex dawn is-servizzi kollha f'dawn is-sodod ġodda nkunu nistgħu nagħtuhom. Apparti illi qegħdin inżidu sodod ġodda ġu tal-isptar, ġifieri diġà semmejna barra mill-isptar u ġo l-isptar kważi 500 sodda ġdida, qegħdin ukoll naraw kemm nistgħu mis-sodot illi diġà għandna u jintużaw diġà nilliberaw minnhom billi pazjenti li m'għandhom bżonn ikunu ġo l-isptar. Tafu intkom żmien għal ieħor kien hemm pazjenti li kienu jew qed jistennew dar tal-anzjani jew kienu daħlu l-isptar u mbagħad ma jkollhomx min jħossibhom meta jmorru d-dar allura jagħmlu żmien ġo dal-isptar. Dawk qegħdin nirrelokaw u rrelokajnihom kważi kollha u nibqgħu nirrelokawhom barra mill-isptar ġo ġar tal-anzjani u ġo faċilitajiet oħrajn. Qegħdin naraw ukoll illi servizzi bħalma kienet is-psychiatric unit dika ċaqlqanija għal Mount Carmel u liberat hemmhekk li tinsodda, mhux għax is-psychiatric care mhix importanti imma għax nistgħu ntuha ġewwa Mount Carmel u allura liberajna hemmhekk Mount Carmel konna diġà liberajna ħafna sodot anke matul dawn l-aħħar 6 xhur u allura dika nistgħu nagħtu servizzi hemmhekk u kif nħabbar minn hawn ftit ieħor qegħdin innaqsu n-numru ta' operazzjonijiet li mhumiex urġenti, ħan nispjega ftit minuti oħra x'inhu jiġri, li daw aħna qegħdin nikkalkulaw illi ħallulna madwar 60 sodda oħra illi nistgħu nużaw għal jekk ikollna domanda akbar fejn jidħol COVID. Ġifieri meta tqies is-sodot ġodda illi għandna barra l-isptar u ġo l-isptar u s-sodot illi qegħdin nilliberaw bil-miżuri li qegħdin nieħdu b'kollox għal kura
aktar milli nanticipaw minn ġurnata l-oħra jekk ikollna dil-mowġa kbira ta' pazjenti bil-coronavirus ħajkollna 600 sodda available f'Malta. Nerġa' ngħid, nispera u aħna qegħdin naħdmu biex ma jkollniex għalfej daw 600 sodda nużawhom, imma qegħdin nippreparati għal dak kollu li jista' jinqala. Ġifieri għandna daw 600 sodda available ġewwa today, sodot li liberajna, sodot li uswali ġodda li qegħdin nagħmlu billi qed nutilizzaw spazji illi qabel ma kienux kliniċi, kif ukoll billi għandna spazji ġodda barra l-isptar. Ma daw irrid nżid 80 sodda li qegħdin illiberaw ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, ġifieri Għawdex ħajkun 80 sodda oħra, però fuq Għawdex u l-preparamenti li qegħdin isiru ġewwa Għawdex ikollna okkażjoni li nitkellmu dwarhom fil-ġranet li ġejjin. Ġifieri b'kollox f'Malta u Għawdex għandna 680 sodda illi nkunu nistgħu nużaw f'każ illi konna bżonnhom għal pazjenti b'Covid bil-coronavirus. Naturalment nafu minn dak illi ġara ġo pajjiżi oħrajn illi għalkemm ħajkun hawn domanda aktar qawwija għal sodod ġo l-isptar, ħajkun hemm domanda aktar minn soltu ukoll għal sodod ġo ITU, għax mhux kull sodda li ħajkollna hija ħadkun sodda ovvjament tal-ITU. Palissa l-ITU f'Mater Dei hija ta' 20 sodda. L-ITU li għandna Mater Dei u li servi dejjem il-poplu Malti tagħna tajjeb ħafna hija ta' 20 sodda. Immedjatament, meta ngħid immedjament jiġifieri f'dawn l-aħħar xahar, bil-ħidma li għamilna f'dawn l-aħħar xahar millum u issa intkom ħadd tkunu tistgħu tmorru taraw waħda mill-ITUs ġodda illi għandna kemm ftaħna, immedjatament għandna available 14 il-sodda oħra illi aħna għamilna billi għamilna żewġ ITUs oħra, jiġifieri għandna 14 il-sodda ta' ITU oħra available immedjatament u għandna 15 il-sodda oħra ta' ITU li jista' jkollna jekk inkunu nistgħu nċaqlqu CICU u CCU għal ġo sodot li għandna ġo l-ITU kurrenti għax aħna hemmhekk qed nistennew li ħajonqos id-domanda billi ħannaqsu l-operazzjonijiet li mhumiex urġenti. Da jfisser illi ġo dal-isptar issa millum għandna available 49 ITU sodda tal-ITU, ġifieri minn 20 tlajna għal 49. Nhar it-tnejn jaslu 4 ventilators oħra ġo dal-isptar, għax ovvjament kull sodda tal-ITU jrid ikollha l-ventilator. Ħajkollna 4 ventilators oħra ġo dal-isptar u għandna on the way għax aħna konna wieħed mill-ewwel pajjiżi li rajna dil-possibilità u ordnajna ventilators. Kmieni ħafna għax issa id-domanda tal-ventilators mad-dinja kollha tant kibret illi m'għadekx issib fuq is-suq. Imma għandna 45 ventilator oħra on the way li jfisser illi jekk naslu għal dil-figura, nerġgħu nisperaw li ma naslux għal dil-figura, ħajkollna l-kapaċità li jkollna 100 ITU bed ġewwa dal-isptar. Irrid ngħid illi per capita u jikkorreġuni u jillaboraw iktar fuq issa il-tobba tagħna, per capita dana hija probabbilment l-ikbar numru ta' ITU beds ras b'ras fl-Ewropa u x'aktarx fid-dinja. Tikkorreġuni ma jiena jidhirli li da preparamenti li qegħdin nagħmlu nerġa' nispera ma jkollniex għalfejn nużawhom, ma preparamenti li qegħdin nagħmlu hi illi għandna 100 ITU bed għal popolazzjoni ta' 500,000 ruħ illi hija fost l-akbar konċentrament ta' ITU beds illi tistgħu ssibu ġo kull sptar ċertament fl-Ewropa. Naturalment, pal-medna s-sodot ta' swali normali, s-sodot u l-monitors u l-equipment u l-ventilators tal-ITU waħedhom u mhux biżżejjed, imma għandna bżonn il-nurses speċjalizzati, it-tobba speċjalizzati, l-anestesisti speċjalizzati biex jieħdu ħsieb dawn il-pazjenti. Dawn il-tobba nurses u speċjalisti huma nies li għandhom bżonn u għandhom taħriġ qawwi. U aħna bħalissa għaddejjin ukoll waħda mir-raġunijiet għalfejn qed innaqsu mill-operazzjonijiet u biex nilliberaw dawk l-anestetisti, dawk in-nurses, dawk l-ispeċjalisti li soltu jkunu qegħdin ma' pazjent waqt li jkun qed jiġi operat u waqt li qed jirkupra minn operazzjonijiet biex ikomplu jagħmlu taħriġ anke fuq preparamenti għal COVID-19 u biex ikunu available
jekk ikollna bżonnhom daw is-sodod ġodda ta' ITU. Ġifieri aħna qegħdin nieħdu parti mir-raġuni li qegħdin innaqsu mill-operazzjonijiet u ngħid kif ħanamlu għadi biex mhux biss biex ma jkollniex aktar nies ġejjin lejn dan l-isptar, imma u mhux biss biex nilliberaw is-sodod li nkunu nistgħu nużaw għall-pazjenti bil-COVID-19 jekk għal ħtieġa, imma anke biex tobba l-ispeċjalisti, n-nersi speċjalizzati li minn ġurnata l-oħra ikunu mal-pazjenti fis-swali tal-operazzjonijiet u meta jkunu qed jirkupraw minn operazzjoni, dawn ikunu issa jistgħu jitħarġu kif diġà qed nagħmlu u jkunu dedikati għal daw is-sodod ġodda ta' ITU illi preparajna u qegħdin nippreparaw ġimgħat il-dej. Ma daw l-affarijiet kollha li semmejt, irid insemmi ftit affarijiet oħrajn minn nhar it-tnejn minn għada id-Dipartiment tad-Dermatoloġija li sal-bieraħ kienet jopera mill-Isptar Ser Paul Boffa ħajkun qiegħed jiċċaqlaq għal ġol binja ġdida ġol fil-Gżira. Diġà ħabbarna d-dettalji u l-pazjenti kollha li għandhom appuntamenti u li jkollhom bżonn il-Dipartiment tad-Dermatoloġija ħajkunu avżati b'din il-bidla da jfisser allura li issa l-Isptar Boffa ħajkun żvojtat minn kull pazjent illi mhuwiex COVID-19 u bekk nkun nistgħu minn għada jekk tinqal' ħtieġa nużawh għal dawn il-pazjenti. L-outpatients ta' Mater Dei ukoll qegħdin innaqsu kemm nistgħu mill-pazjenti illi jiġu dan l-isptar għal dawk li jgħidulhom routine follow-ups, jiġifieri dawk il-pazjenti li jkollhom bżonn urġenti jew li jkollhom bżonn jaraw il-professur u l-speċjalista dak is-servizz ħajbqa' jingħata. It-tobba tagħna ħajkunu qegħdin jiskrinjaw l-appuntamenti kollha wieħed biex nkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni li huma dawk il-pazjenti li għandhom bżonn jiġu fl-appuntament tagħhom daw il-ġranet jew kellha l-appuntament tagħhom jista' jiġi pospost bi ftit ġimgħat jew ftit xhur ħalli innaqsu l-load fuq l-isptar tagħna f'dan il-mument. Dan mhux biss biex ma jkollniex nies li qed jiġu jiffollaw ġodda l-isptar, mhux biss biex innaqsu l-spazji li jintużaw għall-outpatients ġodda l-isptar, imma anke biex nilliberaw ħin tal-ispeċjalisti tagħna biex ikomplu jagħmlu training fuq COVID-19 u n-nurses tagħna u biex inkunu jistgħu jagħtu servizz lill-pazjenti bil-coronavirus jekk tinqalaq il-ħtieġa. Madankollu qegħdin nagħmlu wkoll arranġamenti tagħna man-nies tal-IT tagħna biex ikollna sistema ta' online consultations, jiġifieri consultations virtuali jew telemedicine biex kemm jista' jkun pazjenti li kollhom għandhom l-appuntament xorta jkunu jistgħu anke jekk mhux fiżikament ġol l-isptar ikellmu tabib tagħhom anke minn fuq is-sistemi ta' IT. Daw l-affarijiet li qed insemmi ħajibdew minn għada. Minn nhar it-tlieta minn pitada ħanwaffqu l-operazzjonijiet li mhumiex ta' urġenza. Raġuni li rridu nilliberaw is-sodod, li rridu nilliberaw l-ispazju ġol-ITU u kif semmejt qabel speċjalment rridu li t-tobba l-speċjalisti u n-nurses illi huma nies li huma mħarġin biex jieħdu ssib pazjenti meta jkunu taħt l-oppju jew jkunu ventilati, jkunu available biex ikomplu jagħmlu training tagħhom għal preparament tal-COVID-19 u biex ikunu available għal daw is-swali u s-sodod tal-ITU jekk tinqalaq il-ħtieġa. Naturalment ħanibqgħu nagħmlu l-emerġenzi kollha, l-operazzjoni ta' emerġenza kollha ħajbqgħu jsiru l-operazzjonijiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' trauma, ġifieri ksur u trauma oħra, u ħajkomplu jsiru l-operazzjonijiet l-oħrajn kollha li għandhom x'jaqsmu ma' cancer. U wkoll dawk l-operazzjonijiet il-konsulent, is-surgeon jiddeċiedi li ma jistgħux jistennew ġimgħat jew xhur oħra ħajkunu qegħdin isiru wkoll b'mod urġenti. Dawk il-pazjenti kollha li ħankunu qegħdin inwaffqu li nħassru l-operazzjoni tagħhom, ovvjament se jkunu qegħdin jingħataw operazzjoni data aktar il-qoddim. Aħna skont il-modelli li qegħdin naraw issa qegħdin nistmaw illi iva ħakunet naturalment tikber il-waiting list imma mbagħad nkunu nistgħu nittakiljaw il-waiting list li tkun kibret minħabba s-sitwazzjoni li għandna llum f'temp ta' 6 xhur. Ġifieri aħna qegħdin naraw li la darba tgħaddi din l-epidemija nagħmlu 6 xhur biex nirrecoverjaw dak kollu li nkunu tlifna f'dawn il-ġimgħat tal-epidemija. Il-non-elective surgery ħajjieqaf minn nhar it-tlieta.
Min għada wkoll ħanibdew servizz ta' child care għal healthcare professionals. Għalfejn qed nagħmluh da wara li waqafna l-iskejjel u wara li waqafna child care services, għax huwa importanti li ma jkollniex ħafna tfal qegħdin f'kuntatt ma' xulxin biex kemm jista' jkun innaqsu jekk ikun hawn local spread il-virus ġewwa pajjiżna. Però ħassejna anke mal-unions li tkun importanti illi servizz essenzjali bħalma huwa servizz tas-saħħa fejn huwa reliant ħafna fuq in-nurses u fuq it-tobba tagħna, kif semmejt diġà bil-istennija li ħadd iżdied id-domanda fuq dan is-servizz, qegħdin noffru dan is-servizz ta' child care għal tfal minn 12 sena l isfel bejn is-7 ta' filgħodu u l-4 ta' filgħaxija għal tobba, nurses, healthcare professionals, bżjara kull min ikollu bżonn jaħdem mal-pazjenti tagħna ġo l-isptarijiet u ġo s-sistema tas-saħħa tagħna, inkluż ġo ċentri tas-saħħa tagħna, ta' child care għal dawn il-professjonisti biex bekk ikunu jistgħu joffru aktar servizzi tagħhom ġewwa l-isptar tagħna. Ma fl-istess mod qegħdin ukoll diġà saru l-arranġamenti biex ikollna quarters għall-istaff tagħna ta' kwarantina biex dak l-istaff illi jkun qiegħed jħossi pazjenti bil-coronavirus u jixtieq illi wara li jispiċċa mix-xogħol tiegħu ma jmurx lura mal-familja tiegħu minħabba riskju li bażikament minħabba l-biża' li ma jmurx jixerret jew jieħu xi mikrobu miegħu id-dar, dawk il-health professionals tagħna qegħdin nipprovdulhom quarters ta' għal self-quarantine, ġifieri minn l-istaff tagħna li jixtiequ ovvjament dawk il-pazjent, dawk il-staff li jkunu f'kuntatt ma' pazjenti bil-coronavirus li jixtiequ minflok imorru d-dar, imorru ġodda l-post ta' self-quarantine sakemm jerġgħu jitlu lura għax-xogħol qegħdin nipprovdu dan is-servizz ukoll. Min-naħa l-oħra qegħdin nagħmlu taħriġ intensiv prattikament lil kull membru ta' staff illi jista' jkun jasal f'kuntatt ma' pazjent bil-COVID u qed għandna l-ilbies protettiv għall-staff kollu tagħna biex waqt li jkunu qegħdin għax-xogħol ir-riskju illi jiġu kontaminati huma nfushom waqt qegħdin jagħtu kura il-pazjenti bil-virus ikun nimminimizzaw kemm nista'. U jekk l-istaff jagħmlu dak li huwa meħtieġ li jagħmlu skont it-taħriġ tagħhom u jużaw l-ilbies protettiv kif huwa indikat, allura ir-riskju ikun żgħir ħafna. Dawn huma xi wħud mill-preparamenti li qegħdin nagħmlu ġo dan l-isptar. Irrid ringrazzja mhux biss in-nies li hawn madwar din il-mejda miegħi llum li qegħdin jaħdmu nista' nassigurakom probabbilment xi 20 siegħa kuljum. Imma l-istaff kollu tal-sistema tas-saħħa tagħna fl-isptarijiet fiċ-ċentri tas-saħħa qed ikollna kooperazzjoni kbira minn kulħadd, qed naraw il-qalb kbira tan-nies tagħna, qegħdin naraw illi meta ikollna żmien li huwa diffiċli l-istaff tagħna jqum għall-okkażjoni kif dejjem għamel u kif jerġa' jagħmel illum. Jiena verament kburi illi jiena l-Ministru tas-Saħħa u għandi dat tim kbir ta' nies li qegħdin jaħdmu miegħi. Nawgura li da preparamenti kollha li qegħdin nagħmlu jkunu preparamenti kollha żejda, però bħalma qegħdin taraw intkom u bħalma issa jkollkom l-opportunità anke li taraw għax ħammorru minn hawn ftit minti oħra nżuru l-ITU l-ġdida, dal-isptar huwa preparatissimu u da grazzi għall-istaff tagħna, grazzi għall-management tagħna, grazzi għall-professjonisti tagħna illi jiena ċert illi l-poplu Malti Wawċi kollu kemmu japprezza ħafna x-xogħol li qegħdin jagħmlu. Nieħdu ftit mistoqsijiet issa u mbagħad inkunu nistgħu mmorru fl-ITU ġdid illi għadna kif taħna. Minkejja li qed tabżgħu lin-nies biex ikun hemm events ta' inqas events ta' saqaf ġifieri jkunu madwar 750. Dika kienet biex nikkorreġi spiċċa. Mela aħna meta semmejna dawk il-figuri li semmejt inti, dak kien għadu
kienet għandna numru żgħir ta' każijiet importati. Sa issa l-każijiet kollha li għandna għadhom importati. U minn hawn ftit minti oħra, il-Professur Charmaine Gawċa tkun qed tagħti update tal-aħħar figuri illi għandna sa dalodu. Però aħna qed naraw xi qed jiġu pajjiżi oħrajn. L-epidemioloġija ta' epidemiji nafuha, għax din mhix l-ewwel epidemija li ġrat x'imkien fid-dinja, u allura nafu li l-pass li jmiss issa fil-curve, fil-żvilupp ta' kif tinxerret il-mikrobu li eventwalment jista' jkun illum, jista' jkun għadi, jista' jkun pitada, ħajbda jkollna tixrid lokalment. U allura iva diġà tajna l-parir u tajni ħda ftit ta' ġranet ilu illi mhux il-figura ta' 750 imma figuri ħafna iżgħar għandhom ikunu evitati. Fil-fatt tajna l-parir illi iva sfortunatament tiġiet m'għandhomx isiru, kista jkun, illi anke mal-Korea għamilna l-arranġamenti, il-Korea għamlet l-arranġamenti biex ma jsirx qudies fejn jkun hemm numru ta' nies, u iva naqbel miegħek illi l-parir ikun illi fejn mhuwiex strettament essenzjali wieħed jevita illi jmur ġo folol jew jmur ġo postijiet magħluqa fejn jkun hemm ħafna aktar nies. Jiġifieri iva dak illi issa mhuwiex iż-żmien illi immorru noqogħdu kollha ġo xi night club kbir u nagħmlu jiġifieri hija xi ħaġa ta' prudenza u nafu li qed ikun hawn responsabilità kbira mill-poplu Malti u irid nirringrazzja lil kulħadd li qed jikkollabora u jikkopra magħna u qed naraw qed naraw ġifieri jidher milli dak li qed tgħid inti il-poplu Malti qed jagħmel. Mela. Jiena fil-bidu ta' dil press conference qasira semmejt x'inhija l-filosofija tagħna. Jiġifieri li aħna nixtiequ kemm jista' jkun intawlu, issa ħafna nies mhux aħjar taqbad taħlisa di, imma iżda ma ntawluha iżjed aħjar. Għax ifisser li jekk semmejt jiena minflok ħajġi tsunami, ħajkollna xmara bil-mod il-mod. L-xmara nistgħu nikkontrollaw tsunami toħodna magħha. Imma biex ikollna xmara minflok it-tsunami irridu ntawluha. Ma tkunx ġimgħa imma tkun ġimgħat jekk mhux xhur. U allura jekk ħanieħdu miżuri irridu naraw li dawk il-miżuri ikunu miżuri li nistgħu nsostnu għal perjodu ta' żmien. Li nagħmlu xi ħaġa ġurnata tard ħażin, li nagħmlu xi ħaġa ġurnata qabel ħażin ukoll. Ġifieri aħna qegħdin noqogħdu attenti siegħa bis-sibt u l-ħadd kollox nistgħu niggarantilkom li dan nies qegħdin jaħdmu kuljum u minn ħin għal ieħor naraw noħorġu d-direttivi li hemm bżonn. Mhux tard imma lanqas kmieni wisq. Mela. Mela, fuq it-tieni mistoqsija ħatkun qiegħda tirrispondi Dr. Gawċi minn hawn ftit minuti oħra għax kif semmej diġà ħatkun qed tagħti dettalji tal-pazjenti kif huma sa issa. Fuq l-ewwel mistoqsija aħna qegħdin inżidu n-numru ta' sodot li jistgħu jkollna pazjenti ventilati fihom minn 20 diġà għandna 49 kważi 50 ħajkonna 100. Mhijiex biss kwistjoni ta' spazju, mhijiex biss kwistjoni ta' sodot, mhijiex biss kwistjoni ta' ventilators, imma hija kwistjoni wkoll ta' anestetisti, ta' nursi speċjalizzati, ta' tobba speċjalizzati. Qegħdin nużaw u għalhekk qed innaqsu minn attivitajiet oħrajn ir-riżors kollu li għandna fil-pajjiż, imma r-riżors kollu li għandna fil-pajjiż għandu limitu. Ġifieri ħanaslu jekk ħanaslu s'hemmhekk imbagħad il-limit il-fattur li jillimita li nżidu aktar mhux se jkun għandniex ventilators jew le imma għandniex nies li jistgħu jaħdmuhom. Jekk ikollna bżonn dik ħanagħmluha wkoll. Mela, once li jiġu discharge daw qed inżommu mal-perjodu ta' kwarantina discharge, ġifieri mhux barra mill-isptar biex ikun għadda
Sa ma jidrilniex li la darba tkun fiq ħaterġi toħroġlok. Imma biex nkunu ċerti minna ġan huwa virus ġdid. Fuq il-kura ħanitlob lil-Charles Maliet Sopardi biex forsi jkun jista' jgħidilna naqra dettalji. Mela s'issa l-kura li kena nagħtu kien kura biex nżommu deni taħt kontroll, nżommu l-uġieħ taħt kontroll u xi fluids. Other than that, s'issa ma kenniex nagħtu iżjed kura. Ġifier biex niftehmu daw il-pazjenti ma kellhom bżonn ventilation, ma kellhom bżonn ITU. Għax aħna nafu li l-maġġoranza kbira ta' pazjenti li jkunu infettati bil-COVID, 85%, ma kollhom bżonn jitlu l-isptar. Daw il-pazjenti tal-bidu iva daħħalnihom l-isptar anke biex nżommu s-sitwazzjoni kemm jista' jkun taħt kontroll, però fil-verità il-maġġoranza kbira bejn 80 u 85 ġo pajjiżi oħra tnejdu. Ma jkollhom bżonn jitlu l-isptar, jistgħu jqogħdu d-dar u jfiqu id-dar, naturalment jqogħdu iżolati u jfiqu id-dar. 15-20% jkollhom bżonn l-isptar u l-arranġamenti li qegħdin nagħmlu huwa biex jekk ikollna mowġa qawwija nilqgħu għal dawn il-15-20%. U dawk jkollhom bżonn sodot bħalma qegħdin taraw hawn ġew li jkollhom bżonn kura forsi ossiġenu u forsi nursing care biex ngħinuhom. Madwar 5% ħajkollhom bżonn ITU u għalhekk qegħdin inżidu dawn numru ta' sodot ta' ITU. Il-pazjenti li kellna sa issa l-ebda wieħed minnhom ma kellhom bżonn kura ta' ITU. Lura l-argument tal-bidu tal-lockdown. Ħafna anke l-bambu, l-unions, qed jgħidu nagħmluha issa qabel ma jkun tard wisq. Jiġifieri anke nies barra tistaqsu. Aħna qed nimxu Mela, aħna qegħdin nimxu fuq l-evidenza xjentifika, mhux neċessarjament fuq dak li nkiteb fuq Facebook, ħalli nkunu onesti. Nifhmu illi jkun hemm talbiet, nifhmu illi jkun hemm preokkupazzjoni, nifhmu illi ħaddieħor ikun qiegħed jara x'qed jiġri ġo pajjiżi oħra u jgħid li qed jiġri hemmhekk għax ma jiġrix hawn, u raġuni tkun illi pajjiżi oħra jkunu f'punti differenti tal-kerf ta' fejn jinferex il-virus. Ġifieri aħna nafu li hemm numru ta' stadji fejn jinferex il-virus. L-ewwel stadju li ma jkollok virus xejn fil-pajjiż, it-tieni stadju fejn jkollok biss pazjenti infettati li ġejjin minn barra l-pajjiż, it-tielet stadju li jkollok trasmissjoni lokali żgħira, ir-raba' stadju li jkollok trasmissjoni lokali qawwija, u l-ħames stadju li l-ebda pajjiż ma wasal fih illi jkun hemm tant ikun hemm mikrobi fil-komunità illi ma tkun tista' prattikament tagħmel xejn. Aħna għadna fl-istadju tal-bidu. Pajjiżi oħra qegħdin f'istadji iżjed avvanzati. Allura mhux neċessarjament dak kollu li qed naraw ġo pajjiżi oħra japplika llum għal dak li qed jiġri f'Malta. Minn ħin għal ieħor nistgħu nibdlu minn stadju għal ieħor kif ikunu qegħdin naraw li dik qiegħda tasal jew ħa tasal nagħmluha. Jista' jkun li niddeċidu li nieħdu deċiżjoni differenti si oħra, il-lejla, għada, jew pitada. Dr. Fearne, tħejjiet dar tal-anzjani, speċjalment tal-gvern, hemm xi tħejjiet, pereżempju għax hemm rapporti pereżempju dar tal-anzjani tal-imsieħba tal-gvern batlet minn hemm biex. Mela tisiru ħafna arranġamenti fid-djar tal-anzjani għax nifhmu li pazjenti anzjani huma li żjed nies vulnerabbli. Il-konferenza tal-lum kienet dwar ma tedem. Ħajkonna opportunità fil-ġranet li ġejjin illi nitkellmu anke fuq djar tal-anzjani, anke flimkien ma' segretarju parlamentari Silvio Parnis u mal-Ministru Michael Falzon li qegħdin jagħmlu ħafna xogħol kbir ovvjament b'koordinazzjoni magħna. Jiena fakkarkom li l-Gvern għandu waqqaf kumitat interministerjali, task force interministerjali illi qed tikkoordina x-xogħol kollu li għandu x'aqsam mal-COVID. Intaqgħu prattikament on a daily basis, mux il-kabinet kollu, imma ministri differenti, u qed naraw situazzjonijiet kollha. Fosthom hija d-djar tal-anzjani. Ħajkonna opportunità matul dawn il-ġranet illi nitkellmu fuq id-djar tal-anzjani. Mela, jiena semmejt lek diġà għandna sptar illi għandu 26 sodda, illi huwa mammar, illi daka diġà beda jilqa' pazjenti u ħajkompli jużah. Semmejna l-isptar Ser Paul Boffa, illi daka tbattal mill-pazjenti kollha u issa anke mill-outpatients u daka again huwa available. U hemm binja illi qiegħda tiġi preparata
għandha tkun lesta madwar 12 ġurnata oħra li dik tkun tista' tilqa' 120 sodda oħra. Mela, aħna ovvjament ma nistawx bl-ebda mod nkunu razzisti fl-ebda ħin. Ġifri, din mhix kwestjoni li ta' kulur jew ta' twemmin, ġifri din hija mikrobu li qed jolqot il-kulħadd kullimkien. Ovvjament, sa issa l-aktar każijiet kienu dawk il-każijiet li ġejjin minn barra, u għalhekk aħna waqqafna numru ta' titjiriet minn pajjiżi fejn kien hemm konċentrazzjoni qawwija ta' nies bil-mikrobu, u s-safti ta' ġranet ilu mit-13 ta' Marzu ħabbarna u qed ninforzaw illi kull min ġib minn barra l-pajjiż irid joqgħod ġo kwarantina għal 15. Nifhem illi għal numru ta' turisti illi kienu ġejjin jew li ġew dina kienet ta' skomdita kbira, imma hija neċessarja minħabba s-saħħa pubblika. M'għandniex il-figuri għax dina hija sitwazzjoni illi hija kompletament ġdida u qiegħda tinbidel madwar id-dinja il-ħin kollu. Nerġa' ngħid il-filosofija tagħna hi li iżjed ma ntawluha, paradossikament dit tinstema bil-maqlub. Imma fil-fatt iżjed ma ntawluha iżjed aħjar. Għax ifisser li minflok ikollna 100 kuljum għal 3 ijiem, pereżempju, ikollna 10 kuljum għal 30 ġurnata. Ma' 10 nistgħu niddiljaw, 100 jiswompjawna. Ġifieri s-suċċess tagħna ikun kważi l-oppost li qed jistenna. Minflok inqasruha di jridu ntawluha kemm nifilħu. Biex bekk ifisser illi s-servizzi tas-saħħa tagħna ikunu jistgħu jikkopjaw. Irridu allura noqogħdu attenti għax id-dinja mhijiex biss is-servizz tas-saħħa, illi kemm jista' jkun innaqsu l-impatt fuq l-ekonomija tal-pajjiż u fuq is-setturi l-oħra illi dina tista' timpatta. Allura għalhekk qed nkunu attenti li l-miżuri li nieħduhom skont l-evidenza, skont ix-xjenza, l-ewwel priorità tkun is-saħħa tal-poplu tagħna, imma mingħajr ma noħolqu aktar disruption milli hemm bżonn. Forsi issa nkunu nistgħu ninżlu l-ITU u tobba u n-nurses tagħna jkunu jistgħu jkellmuna. Grazzi ħafna.